Kif żvela One News matul il-ġurnata tal-ħamis, fis-sigħat li għaddew il-Pulizija arrestaw lis-suspettat ewlieni fl-allegat każ tal-mewt tal-avukat Margaret Mifsud. Sorsi informati sew ikkonfermaw ma' dan l-istazzjon illi l-ġimgħa filgħodu Nezer El Gadi, Libjan ta' 34 sena, l-eks sieħeb tal-avukat Mifsud, ittieħed mill-ġdid id-depo tal-Pulizija l-Furjana fejn ġie interrogat fit-tul dwar il-mewt ta' Mifsud. Huwa kien ġie arrestat tard il-ħamis filgħaxija u wara li kien interrogat mill-Pulizija kellu bżonn il-kura u għalhekk intbagħat l-isptar Monte Carmeli taħt qasa stretta. Il-ġurnal L-Orizzont irrapporta wkoll li l-ħamis il-Pulizija kellhom laqgħa mal-maġistrat inkwirenti fejn ingħad li ddiskutew l-aħħar żviluppi. El Gadi kien interrogat dakinhar u l-għada li Mifsud instabet mejta, iżda ttieħed l-isptar Monte Carmeli wara li allegatament ipprova jweġġa' lilu nnifsu. Il-ħamis One News żvela li l-Pulizija għandha qudiemha każ ta' omiċidju e kif minn aktar analiżi li saru fuq il-katavru tal-mara instabet marka suspettuża fuq in-naħa t'isfel ta' sider il-mara illi tikkorrispondi ma' ħafsa. Nifhmu li El Gadi qed issostni li m'għandux jaqsam mal-mewt ta' Mifsud u mal-investigaturi qed jisħaq illi f'dak il-lejl kien paċivil. Iżda mill-investigazzjonijiet li jagħmlu l-Pulizija jirriżulta li fl-istess ġurnata illi l-aħħar li deret ħajja l-mara il-Libjan kien fl-akwati tax-Xemxija fejn Margaret Mifsud kienet attendiet farewell party.